L-edizzjoni ta' Tisjir mill-qalb ta' din is-sena huwa moni b'riċetti minn madwar id-dinja u bekk iż-żewġu flimkien id-diplomazija u l-gastronomija għala nobli. Permezz ta' kollaborazzjoni mill-ambaxxaturi u l-kummissarji għolja residenti f'Malta, dan il-ktieb jinkludi għatta riċetti tipiċi tal-pajjiżi tagħhom. Tisjir mill-qalb ta' din is-sena qed jaqqat il-wirt kulturali u gastronomiku ta' pajjiżi differenti minn madwar id-dinja. Lan tal-ktieb huwa li jinseċ l-ikel u l-kultura flimkien b'ġabra ta' riċetti tradizzjonali minn pajjiżi li forsi qatt mu se jkollna l-opportunità li nżuru. Barra minn dan il-ktieb jiġbor riċetti minn 20 pajjiż differenti, il-kol magħmula minn ingredjenti li nsibu fi ħwienet lokali. Mart il-President is-Sinjura Mirjam Vella qasmet magħna l-ħsibijiet tagħha dwar l-edizzjoni ta' Tisjir mill-qalb ta' din is-sena. Dan ifisser ħafna lina għaliex il-proceeds tiegħu imorru kollha l-Community Chest Fund. Però dis-sena dal-ktieb sar b'differenza, mhux riċetti Maltin bħal ma nagħmlu s-soltu. Darba tlabna lill-ambaxxati kollha li hawn Malta u ġabu l-koki u għamlunna il-riċetta tradizzjonali ta' kull pajjiż differenti. Il-President George Vella li flimkien ma' martu Mirjam kienu qed jiffirmaw lil pubbliku l-kodba tenna l-importanza li nġabru aktar fondi għal ġid tal-pazjenti li jiġu mejjuna mill-Malta Community Chest Fund. Malti għandu qawl fejn qed mingħajr flus la tanna u lanqas bus. Dal-każ mingħajr flus ma tistax tagħmel dak li tagħmel Community Chest Fund matul is-sena kollha. Ħafna nies jaraw ovvjament il-biċċa tagħhom meta sfortunatament jintlaqtu u jiġu biex jippretendu jitolbu li jiġu mejjuna kif għandhom id-dritt li jkunu, però wieħed jista' jifhem li jekk inti ma jkollokx dħul ma jistax ikollok ħruġ. Allura hija faċli wieħed jifhem li hemm bżonn li nkunu konxi ta' kemm huma kbar il-fondi li toħroġ il-Community Chest Fund u matul is-sena apparti f'okkażjonijiet partikolari nagħtu dak li nistgħu nagħtu ħalli dal-fond jibqa' jkun fih biżżejjed biex min jitlob lajnuna jsejba. Tisjir mill-qalb 2023 għandu dera ġdida u qed jinbih kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż bil-prezz ta' 15 euro mill-ħwienet ewlenin u mill-uffiċċji tal-Malta Community Chest Fund.